Charles Kaminzuli u Noel Danastas kienu fost ir-rebbieħa tad-29 edizzjoni tal-Malta Journalism Awards organizzati mill-Istatut tal-Ġurnalisti Maltin. Charles Kaminzuli permezz tal-programm Sport Extra u dokumentarju mħejji apposta bl-isem ta' Design sena ilu twelid tal-Kumitat Olimpiku Malti rebaħ il-kategorija Sport imxandar. Dan id-dokumentarju ixxandar fil-programm numru 10 tas-16 ta' Diċembru 2018 u li fiha l-ewwel darba sar magħruf x'wassal biex jingħata bidu għall-Kumitat Olimpiku Malti. Fost ir-rebbieħa l-IGM Awards kien hemm ukoll Noel Danastas fil-kategorija Ġurnaliżmu Stampat u rebaħ dan l-unur għal kontribuzzjoni fil-Gazzetta N-Nazzjon. Danastas huwa kontributur regolari għal gazzetti In-Nazzjon u Il-Mument. Fl-istess ċerimonja tħabbar lill-ġurnalista veteran Lawrence Grech ingħata rikonoxximent Gold Award sponsorjat mill-Fondazzjoni Thomas Fenek għall-edukazzjoni fil-ġurnaliżmu. Il-motivazzjoni tresqet lil bord tal-ġurija li kien magħmul mill-President Emeritu Mary Louise Colero Preca u minn Franz Girci u Mario Schiavone. Biex jingħataw dawn l-unuri inħattret ġurija indipendenti mill-IGM biex tevalwa is-sottomissjonijiet għal Malta Journalism Awards. Din kienet magħmula minn Albert Kallus bħala chairman u minn Antoine Falzon u Sergio Mallia.